The rich are getting richer, the poor are getting poorer. Is-sinjuri qed isiru aktar sinjuri, il-fqar isiru aktar fqar. Dikjarazzjoni sempliċi, dikjarazzjoni ċara mill-Bank Ċentrali ta' Malta. Realtà kera li sfortunatament qed ngħixu f'Malta minkejja li Joseph Muscat irid jagħmilna sinjuri żgħar fl-aqwa żmien ta' pajjiżna. Studju pubblikat mill-Bank Ċentrali ta' Malta nhar il-ġimgħa konferma dak li bosta diġà suspettaw li s-sinjuri qed isiru aktar sinjuri filwaqt li l-foqra u l-anzjani qed jitħallew lura minkejja li l-Gvern jiftaħar ħafna drabi minn suċċess ekonomiku u bil-famuż buzzword tas-surplus, sitwazzjoni ċara li l-ġid li qed jinħoloq qed jitqassam ma' dawk tal-qalba viċin Kastilja biss. L-istudju li kejjel il-ġid u l-inugwaljanza fid-dħul f'Malta sab inugwaljanza dejjem tikber bejn is-sinjuri u l-foqra mill-2010 u filwaqt li riżultati jikkonfermaw dan aktar inkwetanti huwa l-fatt li l-istudju ikopri biss sal-2016, jiġifieri hemm 3 snin oħra ta' inugwaljanza potenzjali li għadna rridu nisimgħu biha. Matul dawn l-aħħar sentejn, il-persuni mingħajr saqaf fuq rashom f'Malta u f'riskju ta' faqar komplew jikbru filwaqt li l-għolli tal-ħajja u l-pagi baxxi bl-inqas żieda fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea qed iħallu l-popolazzjoni tal-pajjiż f'sitwazzjoni għar fost l-għar fl-Unjoni Ewropea. L-istudju tal-Bank Ċentrali sab inugwaljanza li qed tiżdied fost dawk li jinsabu fil-biċċa t'isfel tal-middle class f'dak li għandu x'jaqsam it-tqassim tal-ġid ta' Malta u ħafna qed jistaqsu jekk hux din il-middle class il-ġdida li qal li rid joħloq Joseph Muscat fajta biex jieħu s-siġġu tal-poter f'Kastilja. Wieħed isaqsi wkoll jekk dan hux il-prezz li qed iħallas il-poplu Malti kawża tal-korruzzjoni, il-ħlas tal-emil ħażin ta' dan il-gvern, gvern li tant jiftaħar bl-ugwaljanza qed jiġi imgiddeb mill-Bank Ċentrali ta' Malta li qed jgħidlu li ma jafx x'inhu jgħid u li Joseph Muscat qed jinganna bin-nies.